Il-Prim Ministru ma jistax jibqa' jirabbi l-pajjiż bilan illi jgwadanja żmien. B'dak li ġara l-ħamis fil-Parlament l-inċertezza bl-ebda mod ma naqset anzi żdiedet. Fi kliem il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat il-vot ma assigurax iċ-ċarezza li biha l-Gvern jista' jibqa' sejjer sal-aħħar leġislatura kif talab il-ħadd li għadda. Bil-kejl tal-Prim Ministru stess, jekk il-Prim Ministru ma jridx jagħmel tidwir u legalizmi, bil-kejl tal-Prim Ministru stess, il-Prim Ministru għandu jmur għal elezzjoni ġenerali. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, Muscat fakkar kif il-ħadd li għadda Gonzi għamel stqarrija ċara tal-kejl li kien se jkejjel dan il-vot. Fejn qal li il-vot għandu jkun ċar, li jieħdu sa tmiem il-leġislatura u bla kundizzjonijiet. Naħseb illi huwa ovvju illi il-vot tal-lum falla it-test tal-Prim Ministru. Qal illi l-Gvern tilef il-maġġoranza tiegħu fil-Parlament. Illum il-Prim Ministru tilef il-maġġoranza tiegħu fil-Parlament. Naħseb li jekk Dr. Gonzi ma jammettix dan inkunu f'sitwazzjoni li minn Prim Ministru li jitħak bil-poplu issanna Prim Ministru li wkoll jitħak bih nifsu. Dr. Muscat qal li l-Prim Ministru għala daqqa ta' ħarta kbira politikament għaliex ma kienx kapaċi jassigura l-appoġġ tal-maġġoranza tad-deputati tiegħu stess. Il-Prim Ministru jaf li għandu problema ta' governabilità saħaq il-kap tal-Oppożizzjoni illi żejt li jittama li dan il-Gvern f'agonija ma jgħaddix lil pajjiż minn martirju. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-Partit Laburista m'għandu ebda għaġla li jmur għall-elezzjoni ġenerali. Madankollu, il-poplu ma jistax jitħalla fl-inċertezza minn Prim Ministru li qed jilab il-logħba tal-wait and see. Qal illi wara l-vot u wara d-dikjarazzjonijiet qiebsa li saru minn deputat tal-Gvern, issa Gonzi la għandu ċarezza u lanqas id-durabilità li talab il-ħadd li għadda, iżda qiegħed sempliċement jipprova jirbaħ iż-żmien għall-partit tiegħu. Naħseb li l-Prim Ministru issa kull ġurnata li tgħaddi li sempliċement jagħmel dikjarazzjonijiet hekk u ma jieħux passi deċisivi, il-passi deċisivi ma toqgħodhomx fil-partit. Sostna li kull ġurnata li tgħaddi hija ġurnata li minn barra li tfisser iktar inċertezza, tfisser ukoll ġurnata oħra moħlija għall-familji. Pajjiżna għandu bżonn gvern li jkun stabbli u safe għan-negozji u għall-familji. U għalhekk kull ġurnata li Gonzi PN ħajbqa iggranfat mal-poter hija ġurnata mitlufa għal pajjiżna. Dr. Muscat fakkar kif meta f'Novembru li għadda kien hemm vot simili ta' sfiduċja f'Ministru u l-vot għadda bil-casting vote tal-Speaker, il-Prim Ministru talab għal vot ta' fiduċja minħabba li rid ikollu mandat ċar illi jista' jgverna. L-istess ġara l-ħamis u għalhekk għal Joseph Muscat qed nilagħbu bid-demokrazija tal-pajjiż. Semma li wara l-vot fil-Parlament il-Prim Ministru spiċċa f'sitwazzjoni fejn qed jibża jlaqqa l-Parlament minħabba li jaf li m'għandux l-appoġġ tal-maġġoranza parlamentari. Fil-fatt, il-ġimgħa d-dieħla l-Parlament se jiltaqa' biss l-erba' u dan għaliex Lawrence Gonzi se jkun imsiefer. F'din il-leġislatura f'leġislaturi oħra meta l-Prim Ministru kellu jmur għal xi summit Ewropew, il-Parlament jiltaqa' xorta. Ma kienx ikun hemm problemi. Jew xi Ministru jkun f'xi summit Ewropew, m'hemmx problemi. Issa il-Prim Ministru ddeċida illi sakemm ma jiġiju minn barra, il-Parlament ma jiltaqax. Hi ovvja għax il-Prim Ministru jaf fil-fond ta' qalbu li tilef il-maġġoranza fil-Parlament, irid sempliċement jilab għażmien, jilab għal-ħin. Fakkar li suppost nhar it-tlieta joħroġ ir-ritt tal-Kunsilli Lokali u żied jgħid li ninsabu f'sitwazzjoni surreali hekk kif se mmorru għall-elezzjoni f'nofs Malta meta fl-istess waqt il-Gvern jinsab fi kriżi ta' instabilità kbira. Semma li dak li ġara fil-81 u qal li dak iż-żmien il-Partit Laburista kien korrett kostituzzjonalment, iżda kien skorrett politikament u moralment. L-istess ħaġa tapplika għallum. Qal inni ninsabu f'sitwazzjoni fejn il-Prim Ministru qed jiggranfa mal-poter permezz tal-legalizmi, iżda fil-fond ta' qalbu jaf li politikament u moralment tilef l-appoġġ tal-maġġoranza fil-Parlament.